Buonasera a kulħadd, Antonello Bela u Indru Żar fil-lejla jsellmulkom matul dan il-programm ser nagħtu ħarsa ħafifa lejn dak li ġara nhar il-ħadd li għadda fil-Grand Prix tal-Belt tal-Messiku. Endru l-ewwel nett insellimlek. Nsellimlek Antonello, passotu nirringrazzjak tal-istedina. Mela, qabel ma Nittama li nibda tinsab tajjeb. tajjeb mħabtin ħafna kif jista' jonqos diversi kontenuti li qed joħroġ fil-ħeder. U żgur, darħat, fil-fat l-aħħar waħda, għaw tas-sekwenza. Eżattament, u affarijiet anċellari oħra U relatati ma' l-aħħar din tlieta, il-paġna. ejja, u daqt l-istaġun tal-Formula 1 jitlesta wkoll. Eżattament, li ovvjament iridu jsiru. Biss, qabel ma nibdew bħas-soltu nagħdu ħarsa lejn il-klassifika tal-Grand Prix tal-Belt tal-Messiku għal darba oħra. Max Verstappen jirbaħ fuq Red Bull Racing fit-tieni post. Sir Lewis Hamilton fit-tielet post. Charles Leclerc, Mercedes it-tieni, Ferrari it-tielet, Carlos Sainz irraba fuq Ferrari, Lando Norris McLaren Mercedes ħames, George Russell Mercedes sitta, Daniel Ricciardo Alfa Tauri seba, Oscar Piastri McLaren it-tminja, Alexander Albon Williams it-tisa, Esteban Ocon Alpine l-10 post, l-iktar veloċità t-tellieqa jagħmilha propju fl-aħħar Sir Lewis Hamilton ħin ta' minuta 21.334. Entu, u kif għandna wkoll fit-tema prinċipali tal-video tagħna tal-lum, fiesta Messikana u rekord Messikana għal Max Verstappen illi rebaħ is-16 il-tellieqa tiegħu dal-istaġun u ukoll issandu rekord fidejh għal Rekord li ġa kellu. eżattament. Għax sena oħra rebaħ 15. Fil-fatt fit-telliqa tal-Messiku tas-sena l-oħra kien kiser ir-rekord l-antik billi kien rebaħ l-14 il-rebħa tiegħu għall-istaġun li għadda, mbagħad rebaħ waħda oħra l-aħħar waħda li kienet ġol Abu Dhabi. Dis-sena ġa kiser ir-rekord u għatfada 3 races. Fatt ieħor statistika oħra la darba tħallna fit-tema ta' records u hekk. Jekk mill-aħħar tlieta Verstappen jirnexxielu jirbaħ imqar waħda minnhom, jikser ir-rekord tal-ogħla percentaġġ ta' highest win percentage f'staġun wieħed. Dan ir-rekord huwa ta' 75% Alberto Ascari fis-sena 1952 fej rebaħ 6 tlilaq minn 8 possibbli. Jekk Verstappen jirbaħ imqar waħda oħra mit-tlieta li fadal, ikun garantit bla ma tassum li jirbaħ it-tnejn l-oħra li huma possibilità kbira li jirbaħ imqar 17 minn 22 u dik tkun iktar minn 75% ta' tlilaq fl-istaġun mirbuħa. Jien naħseb dan l-istadju ħed nibda nagħmlu naqra li maħatri fuq mhux jekk huma metħin biser dan ir-rekord. Nobsor li għandu jkun il-favorit biex di għamilha fil-Brażil. Għax ejja ngħidu ma jirbaħx imbagħad l-aħħar tnej. Xorta jkun kisira, għax inti fil-verità kieku jirbaħhom kollha it-tlieta kollha li fadal ikollu win percentage 19 minn 22 li jkun percentaġġ ta' 86% ta' ara x'dominanza. Dominanza mostruża fil-fatt mhux tab xejn. Assoluta. Voldi li nistgħu ntuhom naqra sigrit żgħir lis-segwaċi tagħna mhux tab xejn fiċ-ċezz li għandna bejnietna jiena int u ż-żewġ kollegi l-oħra tagħna tal-Formula 1 Department, Wayne McCallef u Daisy Tabone lil dan Verstappen rajnielu l-ajruplan. Ajruplan, għax jiġri u. Infatti, oħra ngħidlek di kienet il-51 rebħa tiegħu u laħaq il-Alain Prost. 3 biss rebħu iktar minn dawk it-tnejn, Sebastian Vettel 53, min jaf jaqbżux ukoll dis-sena l-aħħar tlieta. Ma noħdux kbira, mbagħad għandek Schumacher rebaħ 91 u Hamilton 103. Eżattament, tu tajb Ġa tibda id-domanda
jiksirix l-all-time records fil-Formula 1 għadu kmini imma mixi bil-mot il-mot. Part il-fatt illi diġà qiegħed on the way wkoll biex jikser rekord ta' għadu l-bot imma dinja l-5 rebħa ġol Messiku ma rridux ninsewa. Jiġifieri U żgur, għax fl-2017, 18 u l-aħħar 3 fuq xulxin. Min għalija dak ir-rekord huwa 8, Hamilton rebaħ 8 darbit fir-Renju Unit. U fil-Kanada. Fil-Kanada u hemm xi tnejn u Schumacher jidir li rebaħ 8 x'imkien ukoll. Franza min għalija. Min għalija Franza, imma biex tara kemm qed jasal. Le dik ir-rekord fil-fatt. Jiġifieri. Messiku l-iktar waħda għandikun li rebaħ. Personali, għax Awstrija ma jidirlix li rebaħa daqsek, għavolja rebaħa ħafna drabi, għax rebaħa dis-sena fl-2021. Bissu kol najdu li fl-2020 rebaħ il-Grand Prix ta' Styria li seħ eżattament ġo l-istess trakka u rebaħ fl-2019 u l-2018, ġifiri rebaħ erba fl-Awstrija. Xatli? Nissa jiddependi li ma titlu se naħdula. Eżatt, dik hija kwistjoni arbitrarja kważi, arbitrary question. Le, ġifieri biex tara, u dawk kienu dejjem l-iktar ġixtru ħakek. Anzi, meta taħseb Brażil, sissa darba biss rebaħa. Ma nitkellmu iktar il-qudiem fuq il-Brażil, nista' nibqgħu naqra. Jekk dana u Abu Dhabi minn għalli, eżatt, rebaħ l-aħħar 3 Abu Dhabi, ovvjament Las Vegas tkun l-ewwel darba li seħħet. Eżatt, jekk però il-naħa ta' Verstappen kienu qed jiċċelebraw in-naħa ta' Perez reġa' kien hemm il-piki u t-testis ta' snin inċident Sfortunat. Inċident sfortunat li ma tanġab li memorji sbieħ għad fakkarni f'dak il-famuż inċident ta' Singapore fejn iwa l-protagonisti prinċipali kienu. Ma kienux, għax bat Alonso kien svinturat. U t-tej tal-Ferrari ma jiel Alonso, li dak kien mal McLaren. Alonso fil-verità wara li l-inċident prinċipali tista' tajt seħ, bella li kanna jekk tajtek. Di iktar l-inċident infisa. Eżatt, ma tistax niġi waħda tajba. Meta tara dik waħda. Tini netra ta' rajt damage ta' sidepod, kera, kienet. Fatti, anzi wasal skantajt li wasal sal-pitnejn. Ekku. Għaxin xsibtu ħajjaqaf fit-trakka, onestament. Ekku, u xnijat jerġaw juħorġu fuq Perez tal-povru bniedem. Titqalla tisma xnijat, onestament li. Jaf li għandu kontrat ta' sena d-dihla. Imma jissa laqqa waħda hija li Alonso se joħodlu postu. Ma jistax jkun dal-fliedem. Dik waħda. Jiena li ma tantx nara tagħmel ħafna sens. Fisser, mhux għax ma nemmix l-istirjo ma xsirx, mhux għal itolf dik il-kwistjoni. Però ma tantx nara razzjonali. Għalija biex iddaħħal l-Alonso forsi sen oħra. Għax l-iktar sentej. Ma jtizwel tibqa Perez għal sen oħra, un bat fl-2025 ikollok ċerta lussu biex tażel dak it-tieni sewwi. Jew inkella biex nuqfu fuq il-protagonisti Messikani tella l-Ricciardo illi. Li l-istess ta' Ricciardo bħal Alonso. Ma tantx nara. Meta naħsbu. Ricciardo għandu 34 sena, tajt li vera Alonso għandu 42 sena u għemmadu. U Hamilton għandu jala 39 f'jannar. Għana għajdu għek. Ma fil-verita, kem ħajdu mem Ricciardo? Isu stop gap nara jien biex id-daħal Ricciardo għal sena kontra Perez. Kemmi konkret għal upgrade. Veru li xejn muqed jiġi tajjeb bħalissa Perez, imma ma ngħidx li Ricciardo huwa mbagħad upgrade ta' barra minna u ngħiduha kif ni. Jekk jagħtu l-karozza dominanti l-Verstappen.
Jekk jkollhom karozza dominanti li bija Verstappen jista' jrebħilhom il-kampjonat tas-sewwieqa. Jikkontribwixxi bil kbir għal kampjonat tal-kostrutturi jekk mhux jirbaħa waħdu. Ejja nkunu onesti, għax ħadd m'għandu biżejjed punti. Għala kemm marru tajjeb ir-Red Bull iridu niftakru fin-nuqqasijiet ta' ħaddieħor Mercedes u Ferrari naħseb kienu kellhom on the whole staġun diżappuntanti għatnej li huma fil-fema tiegħi, imma ħalja dik id-dibattitu għal sekonda. Fil-verità, jekk għandok Verstappen il kollu id-domina, tini sewwi. Mux għalek m'għandek bżonnu, imma ma jtizwel tibqa li għandek, memx bżonn bidla jisek, mux imkisser, għalfej ħassew xaħġa mux imkissra. Imissa naraw, daw, tantilla nisibaw verżjonijiet u tgerfix. Soħat ma jaf il-verita, pura, fuqa. ċek. Nemu, ċek. Imma, Vonderi, Dik storja oħra. Lasa minna Ricciardo, skont li waħda mis-sorpriżi dat minn il-ġimgħa, jiena ma stennex ħana l-Alfa Tauri sejra daqshekk tajjeb. Iva, marru tajjeb dal-weekend. Sonoda ma kienx ħażin, laqqas imma insejt spiċċax le kellu xi problema ejwa kellu l-ħabta, issa niftakar Oscar Piastri, total racing incident hemmhekk, nothing to debate. Imma l-Alfa Tauri jidru speċjalment dan l-aħħar parti tal-istaġun għamlu qabża kbira bil-karozza. Jidru aħjar, issa minn għalija m'għadhomx fil-qiegħ tal-klassifika fejn jidħol il-kostrutturi. Iva, sta tikkombazzjoni naraw kon dal-waqt. Naraw dal-waqt, għamlu qabża hemmhekk u issa naraw dal-waqt ma jidir li qed jiġġieldu anke biex forsi jiġu t-tielet mill-aħħar. Jiġifieri hemmhekk hemm qabża kbira wkoll għax orajt sorprenda Ricciardo mal-karozza kien tajjeb all weekend Ricciardo, nibdaw dew minn hemm. Imma l-karozza kienet tajba across the board. Dis-sena, jiġifieri dis-sena, sorry, tul il-weekend. Imma anke f'daw l-aħħar tliela rajna qabża ċara. Fil-verità ħass. Arguably one of the worst qegħdin. Williams reġgħu ġabru punti. Punti b'Albon. Balbon Igwadanjaw ukoll naqra punti fl-aħħar waħda minħabba li Hamilton u Leclerc ġew it-tnejn li huma skwalifikati, fil-fatt Logan Sargent skorja l-ewwel punti għaw il-ġimgħa l-oħra. Dawk it-tlet punti jaf jiswew dejjem palissa minn hija imma issa naraw dal-waqt għandhom vantaġġ ta' 12 punt fuq l-oħrajn. Bess il-Williams kont qed tistenna li jmorru tajjeb ta' il-ġimgħa. Kun hemm tracker li jkollhom naqa' ripet. Niftabu il-Williams iżda dejjem irrispondiet. Albon anke wkoll Boni, li ma tantx mar tajjeb fil-qualifying, imma fit-tellieqa mar tajjeb ħafna. Kien ukoll qed jiġi t-tieni. Iva, fil-free practice kienu tajbin, ma fil-fatt fil-qualifying kienu daqsxejn underwhelming. Eżatt, inqala biftit Albon. Hija forsi ħassa supporters tal-Williams li m'għandhomx dak it-tieni sewwi li jista' ukoll. Logan Sargent actually rrid infakrek ħaġa. Laqt nsemmu, minna kien 12 post il-biraħ slula. U minna lija, u fl-axħar ta' t-telliqa, meta kważi kollha bdew jaqsmu linja checkered flag, taħal fil-pit lane. Ma nafx innotajtix. Dik mid-dera kien hemm xiexu bil-fuel pump. Jew xi ħaġa hekk. Eżatt, allura jgħidlek aħjar nidħol billi jiġi kwalifikat. Għalli għabba kienx fil-punti, mandu najt li kellu xie kustjoni, kellu xie ħsara u għallu it's not worthwhile. Drew, Mercedes, sodisfat, ħattu podju, Russell. Ok. Kisbu l-istess punti daqs il-Ferrari dal-weekend, 27 kull wieħed, għax Hamilton ma ninsewx kiseb il-fastest lap fl-aħħar dawra. Hamilton mar tajjeb ħafna, qabeż li ġiex Ferraris fuq it-trakka. Ok, Carlos Sainz bl-undercut u Charles Leclerc bit-trakka. Iżda użaw il-pace u strateġija tajba biex elbuh.
Russell kienet a bit of a mixed bag, ngħidlek il-verità. Russell li għamlitlu raħsara, irkupra wara red flag, għames kellu bidu tajjeb. Però ma rnexxilux jeleb il-Sainz u fil-fatt spiċċaw għalura. Fatt titqanżaħ biex żamm il-post kontra Ricciardo. Mentri Hamilton hemmhekk għamel id-differenza. Uża dawk it-tires riski, qabeż il-Leclerc u mbagħad kellu l-kontrollu biex jieħu ħsieb it-tires u kollox u ħaġa u żamm it-tieni post fil-fatt pjuttost komdu. Mentri Russell ma rnexxilux jagħmel dik il-move fuq Carlos Sainz biex jaqbżu, he didn't execute the pass, u spiċċa ovvjament rajna kif spiċċaw għaftit lura eventualment. Mercedes jinsabu 22 punt qudiem Ferrari, issa din naf li ħadda wara. Għatfada 3 races. Għalli qabel klassifika nkomplu nizli naqra wkoll fuq il-Natur Roundup. Ferrari, belħuni, personalment, belħuni jissib bil-lejl. Iva. Għamilt mof stanar, niprofa nifhem minn fejn ġabu dak il-leb. Pero Iva. fit-telli għad dizappuntaw, Ara, stennejt li ma jirpux, stennejt li jirbaħ Verstappen. Iżda li spiċċaw it-tnej li huma wara Hamilton naħseb kieku bħala partitarju tal-Ferrari iva nkun ftit diżappuntat. Kieku ġew it-tieni u t-tielet, it-tieni u r-raba tajt. Okay, tifhimha. Tqis li Verstappen probabbli kien ħajrbaħ xorta. Imma li t-tnej li huma spiċċaw wara Hamilton. Naħseb għandha titqis diżappunt, ma ninsewx li Hamilton ċar hija sekondi beda. Leclerc, u 14 Sainz, Dik waħda, imma ħanħalli dik il-barra l-sekonda. Għax jien ma narax sekondi, pala jien ma natix dejjem kas, għax dik hija ftit arbitrarja, il-għala, għax inti kultant għandek laps fej għandek management, laps fej jimbuttaw. Per eżempju Leclerc, fl-ħara xar dawriet, jafqataw qalbhom u jkunu baxxew il-magna, daw l-affarijiet allura fil-verità il-timing difference kultant. Inti għandek ħabta tara, forsi tagħti każa ħafna. Imma kultant hija ftit misleading. Speċa kienet a race of two halves sa ċertu punt, għax il-red flag pratikament eżatt fin-nofs ġi. Fil-fatt il-bandera l-ħamra li tal dak l-inċident ikra ħafna illi kellu Kevin Magnussen. ġesta illi. Ma weġġax jewek, ma kienieċ gravi, l-iktar ħaġa kera. L-Armco Barriers. L-Armco Barriers. Li huwa parti bit-tizin, u infatti il-karozza mhux li kisret f'xi miljon biċċa tassorbi l-impatt, kif suppost, u tajjeb. Imma l-Armco Barrier ġabit tider kważi iktar spettakolari. Ma kienieċ driver error, irridu nsemmuha hemm barra. Infatti kienet problema ta' sospensjoni. Fil-fatti, meta tara fil-bidu, dik imma meta tara replay, mill-ewwel tinduna kif salt wieħed. Ġist telqitlu minn wara l-karozza u mhux sempliċement għax ġili tispinja u taħbat. Di sempliċement ġist salt wieħed qas kellu idea dwarha. Salt wieħed telqitlu hekk. Salt għax ġieli meta tispinja eżek titlaq forsi ftit fridi f'salt għax kienet a car failure ovvjament. Ma weġġax u fortunatament u dan l-Armco Barriers għamlu xogħolhom u mbagħad kien l-attelli fid-tieni parti. Fakku wkoll illi min jixtieq interaġixxi magħna aħna qegħdin live fadlina 3 minuti wkoll u wkoll tistgħu wkoll tgħidu tagħkom fuq dak li qegħdin niddiskutu. Imma Ferrari naħseb mixed bag. L-ikbar disappunt mill-lent ta' Ferrari il-fatt li Hamilton qabiżhom it-tnejn. Jien hekk nara. Jien naħseb naqbel miegħek. Jien naħseb naqbel miegħek. Hija għax Sainz għalija raqdu kompletament bih ma' Hamilton. Ħallew il-Mercedes jagħmlu l-undercut. They didn't defend against it qabel.
they didn't prevent it at all. Ħallew il-laps jgħaddu. Sakemm Hamilton, sakemm Mercedes raw li kienet moment ottima biex jagħmel l-undercut. U bat fil-fatt, mill-ewwel indunaw li tilfu ċans b'Sainz biex jgħattu. Leclerc kieku defenda iktar inħoss li seta iżomm il-pożizzjoni għax ġara rajna sa ċertu punti rajnija ma' Russell. Prova ma' Sainz ma' xejn. Hamilton irnexxielu mbagħad kellu l-kontroll. Kieku probabbli kieku irnexxielu jiddefendi naqra iktar Leclerc, jiddefendi ftit iktar. Jaf kienet tkun ħafna iktar jibsar Hamilton u probabbli jaf kien ikollhom it-tieni postuma b'mod komdu, imma ġara li ġara. Eżattament. Mela, tim ieħor li ma semmejniex huwa l-McLaren u hawnhekk ħanħu għall-kelma jiena naħseb fid-dawl tad-disfatta li kellu Norris is-sibt, naħseb illi damage limitation kien eżerċizzju ta' damage limitation illi irnexxa fil-fatt Lando ukoll spiċċa l-5, Piastri 8, Mbagħad permetti li ngħidlek xi ħaġa fuq Lando. Lando Norris ċista wkoll li kien hemm dak it-team order minnhom mit-tellieqa Lando li għamel rimonta tajba ħafna minn wara. Endu, skont se tgħid fuq Lando. għamel ir-rimonta tajba minn wara cross. Però l-iktar impressjonanti wara restart x'rimonta għamel. Ma ninsewx li fit-tieni restart ta' wara red flag fil-standing start, isu fil-tieni fażi stolja. He didn't get any momentum, but tilef f'ruxma ta' pożizzjonijiet minn għalija beda xi 7 post. Eżatt. Waqa sa xi 15, ma trajna l-spiċċa 5. Inti semmejt it-team order. Kienet deċiżjoni għaqlija għax Norris kien iktar veloċi. u ħadima għax qabes kemm lil Ricciardo kif ukoll lil Russell. Jiġifieri ħadmu għadajba dik. Ejwa, u weekend naħseb soddisfaċenti ħafna l-McLaren. Eżattament. Ovvjament kellu d-disfatta ta' sib, Norris ma irkupra tajjeb ħafna. U speċjalment irkupra tajjeb meta tqis li fit-tieni restart mar lura ħafna f'salt. Il-ftit affarijiet li l-għaddot jonqsu jitgħallem biex ma ġarx li Imma dik naħseb trik ta' sibt vera. Però kien sventurat ukoll. Veru li l-ewwel dawra kellu track limits. Veru. Mbagħad kien hemm dak l-inċident tal-Aston Martin ta' storja jidhirli li Alonso li Spinja. Telfitu ċans. Naħseb taf biżżejjed ir-reazzjoni tiegħi x'kienet dak il-ħin għandu issa noqogħdu. Stabis nobsor. Nelaboraw. Mela, klassifika tas-sewwieqa fejn? Għandna Max Verstappen l-ewwel 491, Perez 240, Hamilton 220 u issa it-taqtija raba post qed issir iktar interessanti qabel xejn. Sainz jitla raba minħabba li għandu dik ir-rebħa f'Singapore. Lando u Ċali ukoll qed joqarbu. Jiġifieri dik it-tellieqa għal-raba post tal-kampjonat tas-sewwieqa għandu tkun waħda interessantissima. Iktar nisfen naraw ukoll il-Ricciardo jieħu l-ewwel 6 punti. Iva? Li Mela. se jiswew ħafna. Fi kummenti fuq il-grafika qabel ma nmorru l-grafika. Mela ngħidlek fuq Sainz. Alonso fil-verità qed jaqa' lura għax il-karozza marret lura kompletament tal-Aston Martin. Kifet inti issa Carlos Sainz qabżu fil-raba post minħabba li u ma' tnejn li ma għandhom l-istess punti sa' Carlos Sainz rebaħ tellieqa, Alonso ma' għamilix. Bat għandek Lando Norris, 14 punt biss wara Alonso, ma teskludix li jaqbżu, Leclerc 3 punti lura minn Norris, u Russell 15 punt lura minn Leclerc. Laqas li lu kważi ma neskludi. Bes l-Alonso jek l-Aston Martin ħajkomplu sejrinek. Għajna nistenna li Norris u Leclerc jaqbżuh l-Alonso. 17 meta possibbli. Possibbli.
Għax Russell għandu distak ta' 32, għandek 3 races plus l-sprint, issa veru on paper għatfada 86 punt, imma ovvjament mux kullħat jista' jiksibhom kieku, se wieħed biss. Ikun min ikun, jifisser. U fil-verità, realistically, Norris, Leclerc, Russell, sat minn l-istaġun, on average, mux iktar minn 10 kull telli għat narom ħajksbu 12 ħal iktar across the board. Jiġifieri fil-verità, nasib Norris u Leclerc, it's quite a good shot li jaqbżu. Russell, mhix impossibbli, speċjalment jekk ikollu. Se naqtalek qalbek jekk il-Mercedes. Imma naħseb hija ftit uphill għalih, għax irid riżultat tajba. Eżatt. Waħda kważi naqra iktar estrema. Per eżempju, jiġi t-tieni xi darba, jew per eżempju darbtej jispiċċa podium biex ikollu ċans b'saħħtu, imqar darba fuq podium biex isaħħaħ iċ-ċansijiet tiegħu. Possibbli. Natu naqra wkoll sa daqqa tajna il-klassifika tal-kostrutturi. Ma insomma la tinsemmu Russell, kull ma kiseb podju wieħed dis-sena. Li hu ftit. Ftit. Hamilton mill-għalija kiseb xi 5, kiseb podju ġewwa l-Awstralja, Barcelona, Canada, kiseb podju ġo Renju Unit, kiseb podju ġo Singapore u kiseb podju ġewwa l-Messiku. Għax ovvjament l-Amerika vera li kiseb podju ma ġie skwalifikat u fit-tlaq l-oħra li eżatt, jiġifieri kiseb 6, minn Russell wieħed biss. Mela mmorru għal-klassifika tal-kostrutturi. Red Bull ovvjament ilhom lesti. Minn 731. Mercedes 371, Ferrari 349, McLaren 256, Aston Martin 236, Alpine 101, Williams 28 u dik il-battaljat minn post bejn l-Alfa Tauri, l-Alfa Romeo u l-ħas jidher li ħadkun waħda nkandesċenti sal-aħħar tal-li għadru. Jiena nemmen li mit-timijiet li hemm u jiddispjaċini għal-ħabib tagħna Wayne Mikallef li qiegħed isegwina, ma naħseb illi l-Alfa Tauri għandhom naħseb dik il-marċampju. Iva jidru. Għax hemm Ricciardo. To be fair, Tsunoda, enom ħafna. Iktar kien sfortunat milli għax kif naħseb għax fit-telli għali għadda sa' kem kellu l-inċident sfortunat, kellu ċans għal ġiex punti nemmen jien li wkoll kienu jagħmlu differenza. Inti veru semmejt Ricciardo u sa punt veru li grazzi għali spiċċaw it-8 post u mhux it-9 post issa fil-kampjonat tal-kostrutturi għax il-finish tiegħu nhar il-ħadd li għadda hija tiebreaker bejnhom u bejn l-Alfa Romeo. Allura l-Alfa Tauri jinsabu fil-vantaġġ. Ovvjament, issa spiċċaw qegħdin fil-qiegħnet tużana punti. Fil-verità dat-timijiet meta tqis li frak, relatively speaking, jiġbru fejn jidħol punti. Fil-verità, jekk xatt ikollu vantaġġ ta' iktar minn 10 punti at this stage f'dil battalja. Alright, mathematically qatt ma tkun magħluqa imma Le mhux hekk. tara jibsaw. Eżattament. Meta tqis it-timijiet. U di fil-verità l-istess bejn Mercedes Ferrari. Għax nisemmejta qabel ftit fil-qosor u sa forsi naraw wara ftit. Qabel l-Amerika minn għalija id-distak bejnietom kien 24. Issa hija 22 fil-fatt biex nikkonferma lek eżatt. Anzi, kien forsi xi 30 u 22 imissa fadal 3 races. Tgħid qabel Austin? Qabel Austin. Qabel Austin fil-fatt il-Mercedes kellhom 326 u l-Ferrari 298 fuq id-distak kien 28 punt hemmhekk. Kemm kien? 28. 28, skużani, tajjeb. U saqja 22. L-iskwalifika tal-Amerika. Alla folja Charles Leclerc ġi skwalifikat ukoll. Mar kontra l-Mercedes. Għax huma
kisbu finish aħjar. Immaġina kienet Sainz u Russell minn flok Hamilton u Leclerc skwalifikati, hemmhekk kienu jmorru minn fuq il-Mercedes. Minħabba imma insomma 22 punt, 3 races to go. Onestament, meta tqis li kienu 28 qabel Amerika, 5 to go. Naħseb jiena jekk kan mottal kelma probabilità kien 51% li l-Mercedes jieħdu t-tieni post. Naħseb issa irridu nitfawa 60 jiena, onestament. Mhix ċertezza, imma naħseb li huma favoriti naqra iktar. Jiena naħseb kieku kellhom 22 punt huma u deħlin fl-aħħar tellieqa ikunu favoriti kbar għax inti realistikament. U x'persentaġġ tagħti li Sir Lewis Hamilton jaqbes xorta lil Perez li jien għadni nemmina? Inqas minn 50 nagħtiha jien. Għalissa. Jiena issa 50-50 intija. Xi 40. Perez ma jikkonvinċinix. Imma issa naraw. Naraw li ġej semmu l-Brażil dru forsi. Naħseb jiena taf dik Forsi kieku mhux għax ġie skwalifikat Hamilton fl-Amerika, l-istorja kienet tibdel żgur. It-traġettorija kienet tieħu xejra kompletament differenti fil-fatt. Perez ma hija gwadanja 12 punt wara l-isprint tal-Amerika qed ngħidu fit-tellieqa. Eżatt. Mentri qabel Hamilton kien igwadanja 8 f'salt wieħed isek lib ta' 20 punt. Hamilton skorja 19, ġifieri fil-verità. Hemm qiegħda differenza. Ġejna more or less erġajna fejn konna. Hemm qiegħda differenza. Dik għamlet effett, dik l-iskwalifika, għax inti, orajt veru ġi diskwalifikat Leclerc, ma inti lift 18 punt. Fej il-massimo tlift ħafna, fej distak ta' forsi 30. 18 u aktar minn nofs 30, meta naħsbuha. Le, mhux hekk. Mela du, wasalna biex nagħlqu wkoll il-video tal-lejla, biss forsi ġiex minuti biex niddiskutu il-Grand Prix tal-Brażil ta' Sao Paulo. Iva, teknikament Sao Paulo Grand Prix, Iva. Għalja ħana nqisu għal-Grand Prix tal-Brażil. Fil-Brażil, li nissemmija bisimgħu nirreden ħafna, allura se nsaqsi domanda diretta lilek li inti bħali tifhem segwi il-Formula 1, forsi inti iktar tekniku minni nammetti, id-domanda hija diretta, bażikament. Huma leġittimi it-tamitti għaj illi fit-tmiem il-Grand Prix tal-Brażil nidħol għal migżum ta' nhar il-ħadd bidmuħ fajnejja u bil-God Save the Queen fl-isfond? L-għonet God Save the King. God Save the King. Queen. Il-reġina telqet is-saħ, għalla jaffrila. Imma insomma. Ibsa. Xorta nipretendi Verstappen jirba. Jien nara di għandha similaritajiet bħala Awstrija. Bħala trakka, bħala altitude, u hekk. Xorta ngħid li Verstappen huwa l-favorit. Nibni dawn it-tamiet għal fatt ukoll illi naħseb il-karozza tagħna, il-McLaren, taf tadatta ruħha sew għas-setup ta' Interlagos. Biss minnaħa l-oħra. Jien ma nemmix li Red Bull għandhom xi ħaġa inqas f'dak l-aspett. Biss minnaħa l-oħra illi jista' ħanuża kelma jtina hard time lilna u lil Red Bull. Intom dru, għax intom irbaħtu. Veru li rebħu s-sena l-oħra. Jew qed tara aktar teddida mill-ħomor. Jien isni iktar konvint li Red Bull huma tant favoriti li għal kemm forsi oħrajn huma kapaċi jagħmlu ilhom skomda fl-aħħar mill-aħħar il-ħadd. Xorta nipretendi li nisma Head Vilhelmus bħala innu u mhux God Save the King, onestament. Għax anke Mercedes God Save the King għax it-tejlu
Imma nipretendi ħed Vilelmus ħan isma b'rispett lejn is-sewi, għax dak huwa l-isem tal-innu tal-Olanda għal-fatt in case Eżattament. li ma konx taf. Lejna nipretendi li huma favoriti. Issa l-oħra naħseb jiena ma ġabux setup tajba, ir-Red Bull. Kellek naqra mixed conditions il-ġimgħa jaf menux laqqas, is-sena oħra. Fatt it-temp bħalissa qed juri Il-ġimgħa mixed bag ħafna. imsaħħab bix-xita il-ġimgħa, is-sibt qed juri b'nazzi u l-ħadd qed juri b'nazzi. Jiġifieri ara biex Jiena nagħlqu. naħseb hemm ħaġa f'di f'Brażil li tmur kważi li minn tim jew ieħor huwa sprint weekend. Ukoll. Fej inti għandek session wieħed ta' practice, allura jafem dik l-element ta' unpredictability, però sissa kull meta kellna sprint, kellna 5, Red Bull dejjem repu t-telliqa, biss McLaren repu l-sprint Baħna fil-qatar. fil-Qatar. Eżatt. Issajna vera qed U naħseb rridu niftakru li minn għalija tal-Qatar. Verstappen kien beda naqra lura fil-sprint. Insejt fej beda eżatt. Kittini ċans ħanajdlek ukoll le, Max fil-fatt il-kwalifika sprint bdija t-tielet. Oscar Paul l-għandu t-tieni u Max it-tielet. Iva, Russell kien beda tajjeb u kiddom u hekk, fatti Verstappen u hekk, minn għalija u naqra wara Russell. Eżatt. U mbagħad eżatt kraħas Russell. Dik actually ma rajtiex bħala sprint, għax ma konx disponibbli biex nara. Issa vera li forsi qed ngħajja tal-ħadd imma mbagħad hekk tiġi jiġi ħaġa ma sibt jiena noqogħda bil-qalb kollha koldieri. U dik mid-darba u Imma sardu naraw f'ni. Brazil, għandek it's quite variable. Probably huwa two-stop race, għax degradation mhux baxxa. U attakka li joffri opportunitajiet ta' overtaking, allura jaf ikun hemm sorpriżi wkoll iktar milli tajt għax sempliċement Le, mhux hekk. tippretendi McLaren jew Mercedes jew Ferrari jibqu għax sorpriżi di fil-verità għana meta nagħmlu dar predictions nobsru the pure pace. Formula 1 huwa sport kif nafu. Sensittiv għal dawn l-affarijiet. Jista' jiġri minn kollox hu. Assolutament. Mela, biss qabel ma nagħlqu, forsi tin il-podju tiegħek għall-Brażil? Issa mbagħad naraw naqra infatt min ikun qatal iżjed? Tini tiegħek l-ewwel nies. Le, ibda inti. Jien nippretendi Verstappen jirbaħ. Ija? Naħseb jiġi t-tieni Hamilton. Jien naħseb anzi għanajda. Pal-Messiku, eżatt, l-ewwel tlieta. L-ewwel Ġejja. tlieta żed bħal-Messiku. Jiġifieri, jiena naħseb Ferrari ħaj mhux ħanajt teddida għal-rebħa, imma ma naħsibx li McLaren will have it all their own way against Ferrari. Fil-verità, meta tara across the board even in recent races. tajba jiena, jfem. More or less, tipo aqta Japan. Japan u Qatar forsi McLaren kienu iktar ahead. Imma USA kienu ras imbras bej wieħed u ieħor. Iżu wieħed qudiem ieħor, u mbagħad forsi l-ieħor, pereżempju McLaren, forsi wieħed jispiċċaw l-aħjar fost l-erba' ta' dawk. Eżatt. U mbagħad għandek tnejn tal-Ferrari u forsi McLaren, jew it-tieni għandek Ferrari, McLaren u Ferrari alternating milli it-tnejn li huma. Għax, eżatt, di, fatti, taf li Lando Norris actually tilef sekwenza l-ħadd li għadda, kien għat 4 podi fuq xulxin. Ekku. Kien Ma tilifa. tantx qed nistenna podju fil-Messiku jiena, kif qedlek, il-Messiku ma rajtix li kienet trakka adattata għal Ma tantx dik. U Brazil għandha ċertu similaritajiet għax għandha l-altitude.
Narom dak is-sektar tuli jista' jgħinha ħafna, tat-tidwir. Jien nara simili għall-Awstrija, Brażil, Aha. bħala Fl-Awstrija trakka. marna tajjeb. Jiġifieri Marru tajjeb, però naħseb Ferrari marru tajjeb wkoll. Tajjeb, relatively speaking. eżatt, Jiġifieri ma infatti teskludix li minn hawn u minn hemm jiksbu podium, għalhekk forsi qed ngħidlek le, mhux hekk. toħodix bi kbira podium pal-Messiku. Le, mhux hekk, infatti anke biex nagħlqu jiena il-prevenzjoni tiegħi għall-Brażil se nibqa' konsistenti ma' femti, vuol diri illi forsi fl-aħħar Bl-istess mod ma noħodix bi kbira jekk McLaren jiksbu podium fil-Brażil, ħanajda kif inhi, ma naħsibx li hija podium ovvjament clear ikun cut. ġar riżultat tajjeb, biss Dejjem. jiena nibqa' tal-fema illi fl-ewwel post jiġi Lando Norris għandi fiduċja kbira, issa Voltieri Jiena hawnhekk nixtieq nifhem għalfejn isek għandek tant fiduċja fil-McLaren. it-tieni Max Verstappen fuq il-Red Bull u t-tielet l-akbar ħabib. Għat-tielet kont semmu għal-Piastri għal-moment, immet le, naħseb li se tkun naqra ibsa, pero t-tielet nejt li jiġi l-akbar ħabib ta' Lando Norris, Carlos Sainz, biex ek sa fl-aħħar għall-inqas nisperaw li l-Inglis ikunħa ir-rebħa li tant jistħoqlu. Le, dru jina nerġa' ngħidlek, għandi fiduċja minħabba il-fatt illi is-setup jista' jgħinha. Imma nkun onesti, minn 19 il-telliqa, kemm kien hemm tlelaq fejn Red Bull on Pure Pace ma kellhomx il-Pure Pace twin. U rajna sampil kbira. Le, minix Singapore, minix qed ngħidlek illi rebħa eventwali ħatkun ta' xi Allora jiena nipprova ngħid like hekk. Jien nipprova nagħmilha rational, mhux bit-tamiet jew bil. Le, minix qed ngħid ħana ħatkun xi rebħa ta' 30 sekonda. Le laqqas għal rebħa ma ngħidha, la għal 30 u laqqas għal sekonda. Jiena naħseb trid tara based on the pure pace, more or less. Eżatt. Jiena naħseb Red Bull Red Bull se jitilqu bħala favoriti. Issa jekk flok 1 jiġi 2 jew 3, jiena xorta tkun kuntent. Għana jgħidu hekk. U le, dik fair enough. Għax jiena nara jekk skont minn temmen u favorit f'dar prediction, għajja tajt ħajirbaħ ma temminx li favorit. Ġaqsek qed tagħmel contradiction fil-fema li tiegħi. Issa jaff l-nattu DNF u ħallihom jikkommentaw li fuq miksom fil-xejja. Mux għax DNF, għax DNF serħila, dik tista' tiġri anke l-Red Bull. Le, mux hekk. Can happen to anyone, jina mux għal DNF. Eżatt. Jek tajt ħajirbaħ, ma fl-istessin ma temminx li huwa l-favorit. Iġveri jinti kważi qed top sor xaħġa. Dem jisteklu dik il-safety car u għal-darba l-istrateġisti ta' jiftħuħom. Jew safety car, jew xaħġa freak qed top sor, ħanajdilek dak il-mod. Le, by the standards of the RSC, it is a freak podium, but I'm willing to take the risk. Fil-verità ħankunu qedna anke kollox, ta' dwar Singapore. Red Bull kienu sventurati bis-safety car. Setaw ġew fortunati u ma konx teskludi li jirbaħ xorta waħda fis-Singapore. Le, mux hekk. Għax-telliqa ma kellhomx daqshekk Verstappen. Il-pace tagħhom ma kienx daqshekk fjak, daqskemm forsi deret, imma dik is-safety car ramit kull tama għalihom li jirbu. Niftakru da spiċċa alright mejjum mill-fatt li Russell ħabat l-aħħar dawra, spiċċa raba ta' Verstappen on his worst weekend with some very solid pace at the end when it sort of really counted. Ekku, mela, wasalna bħek mela, nikkonkludu għonek il-video tal-lejla u fakkarkom ukoll illi minna u ftit dan il-video se jkun disponibli fuq il-YouTube channel tagħna, daqstant tinsawx tidħlu hemm tafsuna dik is-subscribe ħalli wkoll inkomplu nkabru il-familja tagħna fuq YouTube. Il-programm li ġej se jkun nhar il-ħamis flimkien ma' Kerċ Kembri għal loba West Ham, Arsenal u Brady Muġejja
għall-logħba Manchester United Newcastle United, il-programm Mix Zone. U mbagħad fejn tidħol Formula wieħed nidħlu il-ħadd eżatt wara it-tellieqa għall-analiżi it-taliqa live. fit-sitta ta' filgħaxija Eżattament. Mixon jibda l-ħabta ta' tisa, nkunu support se nkunu jiena, minister żbaljat, Karl Parnis live għal Roma Lecce u Oliver Xikluna l-Fola Manchester United il-programma ma nafux blamment nissuġġerilkom bat il-ġimgħa issegwu l-programm ta' Lorjana Brinkat il-ġimgħa tal-Kamra Sportiva. Sakemm nerġgħu niltaqgħu, grazzi lilkom tal-kontu magħna llejla, ħoldu ħsieb u niltaqgħu fil-programm li jmiss. Take care!